Tifel ta' 11-il sena tilef ħajtu wara li matul il-jum sab ruħu f'diffikultà waqt li kien qiegħed jowm mal-familja fir-Ramla l-Ħamra. Il-każ seħħ l-ħabta ta' sija u kwarta wara nofsinhar meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fil-bajja tar-Ramla. Il-pulizija marru immedjatament fuq il-post u mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li raġel ta' 37 sena u t-tifel ta' 11-il sena, it-tnejn mill-Ingilterra, sabu ruħhom f'diffikultà waqt li kienu qegħdin jowmu. Minnu fih intalbet l-assistenza tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta u tal-Protezzjoni Ċivili li bdew tfittxija intensiva kemm permezz ta' dingi kif ukoll b'helikopter li jittajjar fuq iż-żona. F'dak il-ħin fil-bajja kien diħel mewġ qawwi, anke minħabba il-fatt li r-riħ kien laħħaq saħħa ta' forza 5 għal 6 mill-Majistral u allura direttament lejn ir-Ramla. L-ewwel li ġie salvat mill-baħar kien it-tifel li mill-ewwel ingħata għajnuna minn tim mediku u ttieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'ambulanza. Sfortunatament huwa kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Sa dan it-tant fis-sigħat ta' wara kienet għaddejja tfittxija għar-raġel. Il-Maġistrat Jean Paul Grech ġie informat bil-każ u fetaħ inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Net News jinsab informat li l-isptar ittieħdu anke omm it-tifel u ħutu li jinżammu taħt osservazzjoni minħabba ix-xokk li sofrew.